jinqu fi xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek jinti s-sebbaħ il-ħolqien jisalmulek l-art u s-sema u l-firodu l-oħla l-snin Ja mulejja nizikhar għaliex int tal-ħajja s-sin fik is-seta fik il-ħniena int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixxilkom il-koll l-għodwa tajba, inġbarna hawnhekk biex niċċelebraw l-Ewkaristija. Xi grazzja kbira eżis ħuti. Kemm għandna bżonn kull meta niġu fil-Knisja biex niċċelebraw l-Ewkaristija, niftakru li dan huwa l-iżjed mument importanti fil-ħajja tagħna. Veru li bħalissa ċerta miżuri minħabba l-Covid forsi beduna xi ftit, però qalbna għandha bżonn tibqa' tixxennaq biex nerġgħu nsibu fostna fil-Knisja. Le mhux l-istess tara l-quddiesa fuq it-television u tiġi fil-Knisja, mhux l-istess. Kif kollok ibnek imsiefer u tkellmu fuq Messenger jew Skype jew ma nafx xiex u jiġi jarak, mhux l-istess. Hemm differenza kbira. Minn fuq it-television ma nistgħux nirċievu l-Ewkaristija. Għalhekk nixtieq nagħmel appell biex dawk li jistgħu ma jippreferux jaraw l-quddiesa fuq it-television jew fuq l-internet, imma jsibu posthom fil-Knisja biex bħala familja waħda, preżenza fiżika, niltaqgħu mal-mulej li jiġi jiltaqa' magħna. Xi grazzja kbira. Ejjew għalhekk eżis ħuti. Nitħejjew għal dil-quddiesa billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijiet tagħna. Int li kollok tieba l-qajt lil-foqra u l-midinbejn, mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek lil-bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd, Kristu ħniena. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen f'imħabbtek u wieġeb għalija, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa skont l-intenzjoni u għall-bżonnijiet tal-familja għat-tard. Nitolbu. O Alla, inti tajtna l-fidwa u għamiltna wlied adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-wlied eżistijek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lil Timotju. Ażiż, din hija kelma ta' min jemminha u jilqaħħa għal kollox li Kristu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin u fosthom lili l-ewwel wieħed. Iżda jien minħabba fek sibt il-ħniena biex bija bħala l-ewwel wieħed Kristu Ġesu juri s-sabar kollu tiegħu b'eżempju għal dawk li kienu qatt iridu jemmnu fih biex ikollhom il-ħajja ta' dejjem. Lis-Sultan ta' dejjem li ma jmutx u li ma jidirx lil Alla waħdu ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali.
ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Nejdu. Min tluħ ix-xems sanżula, ikun infaħħar isem il-mulej, oli fuq il-ġnus kollha il-mulej, ola mismewiet u sebħu. Nejdu. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li ħares l-isfel lejn ismewiet u lejn l-art u li qajjem mit-trab l-msejken u jerfa' mill-miżbla il-fqajjar. Nejdu. Isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Nqumu bil-wifqa. Alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ma hemmx siġra tajba li tagħmel frott ħażin kif anqas ma hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf, ħadd ma jiġbor it-tejn mix-xewk, anqas l-għeneb mill-għollieq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor ta' qalbu joħroġ it-tajjeb u l-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fomm. Għaliex issejħuli mulej mulej u mbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien. Kull min jiġi għandi u jisma' kliemi u jagħmel dak li ngħid jien, ħa ngħidilkom lil min jixbaħ. Jixbaħ lil wieħed li jrid jibni dar, ħaffer fil-font, sa ma sab il-blat u fuqu qiegħed is-sisien. Imbagħad għamlet ix-xita bil-qliel il-wiet niżel b'qawwa kbira għal fuq dik id-dar, imma ma setax jeżżiżha għax kienet mibnija tajjeb. Iżda min jisma' kliemi u ma jagħmilx li ngħid jien, jixbaħ lil wieħed li jkun bena daru fuq l-art mingħajr ma qiegħed is-sisien. Il-wiet niżel b'qawwa kbira għal fuq u minnu fih ġarfet u saret ħerba kbira minn dik id-dar. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuti naħseb il-kol kemm aħna xi darba jew oħra forsi konna qegħdin innatfu d-dar jew hekk u ġiex f'idejna xi ktieb hekk, forsi ktieb qadim u forsi ftaħna u bdejna naqraw fih u ħassejna li hu xi ftit antikwat u x'hekk il-messaġġ tiegħu jkun qdiem. Però l-kelma t'Alla eżis ħut il-messaġġ tagħha ma jiqdiem qatt. Il-kelma t'Alla dejjem friska. Il-kelma t'Alla qed tkellemna fuq ħajjitna llum ta'. Il-kelma t'Alla mhux ktieb tal-istorja qed naqraw x'għamel u x'qal Ġesu 2000 sena ilu. Il-kelma t'Alla llum issa qed ikellem Alla lil kull wieħed waħda minna. Issa jiddependi minna kemm aħna għandna moħħna u qalbna miftuħin u x'hekk biex nifhmu l-messaġġ tiegħu. Mela dik is-siġra li tkellem minna l-mulej huwa jien u int
U l-frott tagħha huma l-azzjonijiet tagħna. L-azzjonijiet tagħna dak li nagħmlu jikxef x'hemm f'qalbna. Jekk l-azzjonijiet tagħna u kliemna u dak li nagħmlu huma kliem u azzjonijiet ta' mħabba, mela jfisser li f'qalbna għandna l-imħabba. Jekk l-azzjonijiet tagħna eżisħuti huma azzjonijiet l-oppost tal-imħabba, allura jfisser li f'qalbna m'hemmx imħabba. Kif qalilna Ġesu, is-siġra tintaraf mill-frott tagħha u mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fomm. Ejjew neżaminaw kliemna eżisħuti, kif nitkellmu ma' xulxejn, kif nitkellmu man-nies li ngħixu magħhom fid-dar, man-nies ta' fuq ix-xogħol. Eżisħuti li jitilgħalna nirrabjaw miskuża biex inweġġgħu lil xulxejn. Kemm għandna bżonn nidrawha dil-ħaġa, kemm għandna bżonn nitolbuh il-mulej li jenna ħanaċċettaw lil xulxejn bid-difetti tagħna. Għaliex issejħuli mulej mulej u mbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien, ara x'qed jgħidilna Ġesu ta' mhux bil-paroli, iriedna nkunu nsara, għax bil-paroli kulħadd taref, imma bil-fatti u tina dak l-eżempju qawwi ħafna kemm għandna bżonn nitalmuh u nirriflettu fuq ta' sikwejt. Dik id-dar hija ħajti u ħajtek li kuljum qed nibnu ġebla aħna. Issa int ħajtek, jien ħajti fuq xiex qed nibnija? Fuq il-blat? Iebes biex tibni fuq il-blat, titħaffer, titwitti l-blat, eċċetera, eċċetera, iebes. Imma mbagħad x'in tiġi l-prova, x'en jiġu l-irwiefen u l-widien tal-ħajja, id-dar tibqa' fis-sod, jew inkella fuq it-trapp, fuq ir-ramel, fuq dak li juta d-dinja, dak li jgħaddi, nibnija ħajti. Allura eżisħuti x'in tiġi l-prova, ikolli nara kollox jiġġarraf qudiemi. Jalla tal-inqas jekk jiġri li jekk niġi f'sessija u nerġa' nibda nibni mill-ġdejt, il-mulej jagħtina ċans wieħed wara l-ieħor. Għalkemm eżisħuti qatt m'għandna nħallu għall-għada, għax għada qatt mhu tagħna, illum huwa tagħna. Ejjew nitolbuh bil-qalb lill-mulej illum ta' jagħtina dil-grazzja biex din id-dar li tagħna li ħajjitna nibnuha fuq il-blat, jew aħjar fuq il-blat tal-waħda li hu Kristu. Ġesu għall-blat tal-vera li fuq rridu nibnu ħajjitna. Jekk ta' bilħaq id-dar tagħna irridu tkun mibnija fis-sod u anke meta jiġi l-irwiefen u l-widien tal-ħajja, allura darna tibqa' fis-sod għax mibnija fuq il-mulej li jkun dejjem magħna u ma jabbandunana qatt. Mu bil-wieqfak jogħġobkom. Alla jingħata lilna fi Kristu Ġesu biex jagħmilna qaddisa u perfetti fl-imħabba. Inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li b'fiduċja kbira ngħidulu qaddes il-poplu tiegħek mulej. Qaddes sabiex il-Knisja tħares bil-fedeltà it-teżor tal-kelma talla. Nitolbu qaddes il-poplu tiegħek mulej sabiex l-insara impenjati fil-politika ixerdu l-fwieħa ħelwa ta' Kristu fost ħutom il-bnedmejn. Nitolbu qaddes il-poplu tiegħek mulej sabiex dawk li huma żgħar u dgħajfa ma jiskandalizzawx ruħhom u jitfixklu minħabba l-imġieba ħażina tal-oħrajn. Nitolbu qaddes il-poplu tiegħek mulej sabiex is-sem tagħna f'din l-Ewkaristija jissarraf ħajja ġdida għal bini tal-komunità. Nitolbu qaddes il-poplu tiegħek mulej. Illum fl-anniversarju tal-attakk li kien sar 20 sen ilu fuq New York, fl-Amerika diversi postijiet, ejjew nagħmlu talba ħerqana lil mulej minn dan is-santwarju għażiż tagħna għal paċi fid-dinja eżisħuti. Il-problema tal-naqqas ta' paċi tiġi għax ħafna bnedmejn dbedu minn Alla u allura m'għandhomx paċi f'qalbhom
u fejn m'hemmx paċi tal-qalb ma jistax ikun hemm paċi bejnietna Ġisħu u nitolbu bil-qalb il-mulej minn idejn l-Om tagħna tas-sema biex inissel f'qalbna xewqa għal paċi vera. Dik il-paċi li Alla biss jista' jagħtina permezz ta' Ġesu u l-Knisja tiegħu. Nitolbu qaddes il-poplu tiegħek mulej fi skieta jew nresqu t-talba tagħna, niftakru f'dawk il-ħafna li għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux ikunu preżenti magħna fil-Knisja, jinsabu maqdin magħna permezz tal-internet jew ta' mezzi oħra, inresqu t-talba tagħna lkoll lill-mulej minn idejn l-Om tagħna tas-sema. Mulej, ilqa nitolbuk it-talb li qed nagħmlulek u għamel li nkunu noġbuk f'dak kollu li naħsbu ngħidu u nagħmlu bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna u li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej mizzuniti u d-dnub tiegħi neħħilej. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek, għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudejn ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddejs bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddejs, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nroddulek ħajr bibnek il-għażejs Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jinbattulna bħala Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwielet minn Marija Verġni u għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewint mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi. Ġisem għanta Sinjur Ġesu Kristu. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom wal-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi. Mulej tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slimu l-għaqda li jintrit fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha.
ħanjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ejjew ngħidulu grazzi bil-qalb lil Mulej Jeżis Ħuti għal din l-Ewkaristija dil-grazzja unika li nirċevuh ġo fina Jeżis Ħuti.
grazzja unika, jiena bniedem midneb, insir ħaġa waħda anke fiżikament ma' Alla. Ejjew ma nitilfux is-sbuħija il-qawwa unika tal-nirċievu lil Ġesu fl-Ewkaristija. Ngħidulu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Kjoġobkom l-wieqfa. Nitolbu. Mulej jinti titma lill-uliedek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni kbar, moti għalilna minn ibnek il-għażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Ejjew ngħidu issa 3 Ave Marijiet lill-Madonna ta' Pinu kif talbitna u nafru għal paċi fid-dinja, għal paċi f'pajjiżna, għal paċi fil-qlub, għal paċi fil-familji tagħna. Jien ngħid is-sliema u intkom ngħidu l-qaddisa. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif id-dinja mingħajr teba, Sultana tal-paċi, itlob għalina, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lilkom il-koll. Madonna ta' Pinu, tagħna l-Maltin, għaw f'darek ġejna aħna, għax inti tilqana. Madonna